Sa taħx ta' meju it-telet l-SPCA Spring Fair. Dokstras Malta nedit il-kampanja dwar training pozittiv u dimi publiku prezenti. U l-għana revoli Rodrigo Galdes indirizza l-innis u faħħar ix-xogħol li sar u qed isir u l-importanza tal-edukazzjoni. Dokstras International Director Eli Hibi kienet ukoll prezenti għal din l-okkażjoni. L-istaff ta' Dokstras Malta u l-SPCA uraw kif tintuża clicker biex tallem il-kelb tiegħek. L-għanta din il-kampanja huwa li jiġi evitat l-abbandon ta' klib minħabba l-unuta behavior. Għal aktar informazzjoni, żuru s-sit www.dogtrainingmadeeasy.org.